LGBTIQ+. Qabel nibdew, sess biologiku jirreferi għal anatomija li persuna titwieled biha. Mara, raġel u intersex. Il-maġġoranza tan-nies jitwieldu bl-organi sesswali ta' raġel jew ta' mara. Imma hemm percentaġġ ta' nies l-organi sesswali jkunu ambigwi, jiġifieri la jkunu kompletament ta' raġel u lanqas ta' mara. Gender identity tirreferi għal dik il-persuna li tħoss li hi jekk hux raġel, mara jew non-binary. Orientazzjoni sesswali hija l-attrazzjoni li tħoss lejn persuna oħra li tista' tkun sesswali jew romantika. Persuna tista' tkun eterosessuali, omosessuali, bisessuali u oħrajn. Espressjoni tal-ġeneru huwa kif persuna tesprimi l-ġeneru tagħha. Per eżempju, kif il-persuna tilbes, tagħmel xara u taġixxi. Naħseb ġieli smajtu din LGBTIQ+. U dan l-aħħar qed jiżdiedu iktar ittri fuq wara bħal Q A P A. Imma fil-verità, tafu xi jfissru kollha? L qiegħda hemm għall-kelma lisbjana meta mara tkun miġbuda għal mara oħra. G tirreferi għal min huwa attratt tal-persuna tal-istess sess. Però ħafna drabi nużawha lir-ġiel li jkunu attratti lejn irġiel oħra. B tfisser bisesswali meta persuna tkun attratta kemm għal nisa u kemm għal irġiel. T trans tfisser meta persuna ma tħossix komda fil-ġisem li tkun twildet fih. Eżempju hawn min itwieled fil-ġisem ta' mara imma jkun iħoss li hu raġel u viċi versa. Ċerta persuni trans iħossu dak li ngħidula gender dysphoria meta il-ġisem u il-moħħ ma jkunux jaqblu flimkien. Ħafna persuni trans jażlu li jagħmlu transition, jiġifieri jbidlu d-dera ta' ġisimhom, isimhom u l-pronomi biex is-sess tagħhom jiġi jaqbel mal-ġeneru tagħhom. Il-bdil fid-dera tinkludi tibdil fl-istil tax-xar u tibdil tal-gwardarobba. It-tibdil fil-ġisem jista' jsir bluzu ta' mediċina apposta u f'ċertu każijiet operazzjoni. Però mhux kull persuna trans tagħżel li tieħu mediċina jew li tagħmel operazzjoni. Kull persuna trans għandha l-orjentazzjoni sesswali individwali tagħha. Dan ifisser li persuna trans tista' tkun eterosessuali, gay, bi, etc. Q tirreferi għat-terminu queer. Dan huwa umbrella term li jiġbor dawn l-ittri kollha f'daqqa. Tintuża meta persuna ma tkunx komda ma l-ebda ittra oħra. I tfisser intersex. Tibdil fil-kromosoms waqt titqala jwasslu li persuna titwieled b'organi sesswali mhux ċari li ma jkunux la ta' mara u lanqas ta' raġel. Qabel it-tobba kienu jażlu sess u kienu joperaw biex jirranġaw l-organu minn età żgħira. Illum il-liġi nbidlet u tħalli lil persuna tiddeċidi hi meta tikber. Mhux persuni intersex kollha jindunaw meta jitwieldu, imma hemm min jinduna fil-pubertà u hemm min ma jinduna qatt. Q qiegħda hemm għal questioning. Din tintuża meta persuna tkun għada qed tiskopri lilha nnifisha. A asexual meta persuna ma tħossix attratta sesswalment għall-ebda persuna oħra. Però xorta jista' jkunu f'relazzjoni romantika ma' xi ħadd. P pansexual huma persuni li jkunu miġbuda lejn persuni oħra, irrelevanti mill-ġeneru u s-sess tagħhom. Dawn il-persuni jkunu jinġibdu iktar lejn il-personalità u l-karattru tal-persuna, milli lejn il-ġeneru. A tfisser ally. Din tirreferi għal persuni li mhumiex LGBTIQ+. Però jkunu jissapportjaw u jiddefendu lil dawn il-persuni. Ħafna persuni LGBTIQ+ isofru bullying u violenza. Għalhekk huwa tajjeb li n-nies li mhumiex LGBTIQ+ ikunu allies u b'hekk jaqbżu għalihom. B'dawn it-termini għandek tifhem iktar il-persuni ta' madwarek u anke jekk ma taqax taħt waħda minn dawn l-ittri, għandek turi rispett u turi solidarjetà ma dawk li jaqgħu taħt il-kappa LGBTIQ+. Persuna għandha tieħu l-ħin tagħha biex tiskopri fejn tħossha komda, kemm fejn jidħol il-ġeneru u anke s-sesswalità. Jekk ikollok bżonn xi għajnuna,
anke biex issaqsija u tifhem iktar, tista' ċempel lil Rainbow Support Service tal-MGRM jew fuq Facebook jew email mgrm@maltagayrights.org jew nkella billi ċempel hawn 7943-0006 jew 9925-5559.